Komplew jonqsu n-nies jirreġistraw għax-xogħol. ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-EUROSTAT, juru li f'Ottubru li għadda Malta kellha r-raba l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Minn 3.6% f'Ottubru tas-sena l-oħra, il-qatt f'pajjiżna niżel għal 3.4% x-xahar li għadda. Din ir-rati ferm inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Ir-rata medja ta' qatt fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 6.3%, filwaqt li dik fiż-żona euro kienet ta' 7.5%. Il-qatt fost iż-żgħażagħ ta' taħt il-25 sena baqa' l-istess bħal sena ilu u jinsab mal-pajjiżi bl-inqas rati. Fil-fatt, pajjiżna għandu s-sitt l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea fejn jidħol il-qatt fost żgħażagħ li għandhom 25 sena jew inqas. Intant il-pajjiżi li kellhom rati ta' qatt inqas minn ta' Malta kienu Repubblika Ċeka, il-Ġermanja u l-Polonja, filwaqt li l-ogħla rati ta' qatt kienu osservati fil-Greċja, fi-Spanja u fl-Italja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.